Inter 3 Sheriff Tiraspol 1, rebħa li tiswa, rebħa illi fil-fema tiegħi ġiet ukoll grazzi għall l-esperjenza ta' players bħal Edin Dzeko, bħal Arturo Vidal li ippermettulna li nagħtu rebħa mill-aktar importanti llum li permezz tagħha ukoll ġibna pass fundamentali ħalli nkomplu nittamaw dik il-kwalifikazzjoni. Logħba li fil-fema tiegħi naħseb li turning point tagħha kien meta kien hemm dik il-bidla bejn Bastoni u De Marco wara dak il-gow tal-1-1 illi beżżana ftit. Ix-Sheriff fejn kien possibbli tawna logħba wkoll illum biss l-esperjenza ta' players bħal Dzeko u Vidal fortunatament poġġew il-logħba fil-vers il-ġust u eventwalment ukoll Inter irbaħna din il-logħba. Player li nistqar li ddiżappuntani naqra llum kien propju l-Mawriz Sudamerikani jew ma nafx inqala l-mallum. Jiġifieri kif edna nerġa' ntenni ħadd pjaċir li rajt il-Vidal llum jagħmel logħba tajba, kellna bżonnu u il-Lager wieġeb preżenti għaldaqstant huwa riżultat tajjeb illum. Il-gow tax-Sheriff ikolli nammetti li kien gow sabiħ ħafna, waqt li kont neutrali żgur kont nieħu pjaċir narah, imma l-problema hija li kien kontra l-Inter għaldaqstant ma nistax ngħid li ħadd pjaċir bih. Fit-tieni taqsim imbagħad ukoll ħadna kontroll tal-logħba. Jiġifieri nistgħu ngħidu li kien hemm diversi players li spikkaw fosthom l-istess Bastoni, Dumfries li ddiżappuntani naqra wkoll, imma insomma bravi ragazzi, rebħa importanti li issa tpoġġi l-Inter fit-tielet post tal-grupp B, għandna r-Real u x-Shakhtar b'6, anzi r-Real u x-Sheriff b'6, aħna b'4 u x-Shakhtar b'1. Fost ir-riżultati l-oħra li kellna llum kellna wkoll il-Liverpool li rebħu 3-2 ġewwa Madrid, il-Porto li rebħu kontra l-ġirien u xejn, il-ġirien li għadhom b'0 punti minn 3 logħbiet. Minix qed jiddispjaċini ta' voldiri, alla volja l-Biżalandi li jinqalgħu mindu jiffukaw fil-lig. X'kellna iktar il-Paris Saint-Germain li dawru l-logħba minn 3-2 rebħuha kontra Red Bull Leipzig. Fost ir-riżultati illi spikkaw Real Madrid li kif għedna rebħu 4-0 ma' Shakhtar l-Ajax li taw 4 l-Borussia Dortmund u mill-Ewropa li kellna rebħa tas-Celtic 2-0 kontra Ferencváros. Fejn jidħol Inter issa ħarsitna tmur fuq il-big match tal-ħadd filgħaxija kontra Juventus ġewwa San Siro, logħba li ma nistgħux għall-ebda raġuni infallu għal raġunijiet ta' klassifika u raġunijiet ukoll ta' kampjonat. Għalissa se naqaf hawnhekk, il-video nippruvaw intellaw fuq YouTube ukoll minn hawn ftit ieħor. Infakkarkom ukoll illi nhar il-ħadd li ġej l-analiżi tal-logħba Inter Juventus se tifforma parti mill-programm analiżi doppja li ser ikollna nhar il-ħadd fit-tmiem Inter Juventus u t-tmiem tal-Grand Prix tal-Istati Uniti tal-Amerika li ser ikollna ġewwa Austin, Texas. Għaldaqstant se jkun programm li se jinkorpora żewġ avvenimenti f'salt sew il-logħba Inter Juve kif ukoll it-tellieqa tal-Formula 1. Komplu segwu l-kontenut kollu qed intukom fuq il-Kamra Sportiva, nfakrukom li nhar il-ħamis fid-9 ikollna l-programm l-intervista fejn fih ukoll ser nitkellmu dwar il-big match bejn Manchester United u Liverpool FC u sakemm nerġgħu niltaqgħu ħudu ħsieb u l-lejl it-tajjeb.